Illum wara nofsinhar f'diversi parroċċi saret il-funzjoni tal-ġimgħa kbira, festa li mhux biss tfakkar il-insara fis-sawm u l-astinenza iżda wkoll fl-imħabba li kellu Kristu lejn l-umanità. One News kien preżenti fil-Knisja Arċipretali u Bażilika ta' Marija Bambina fl-Isla. Ftit tal-ħin wara s-sitta tal-lejla hawnhekk fil-lokalità tal-Isla ħarġet il-proċessjoni tal-ġimgħa kbira. Proċessjoni fl-Isla li hija waħda mill-eqdem f'pajjiżna huwa dokumentat li tmur lura sas-sena 1714. Ta' min jgħid ukoll li sas-sena 1880 dil-proċessjoni kienet issir jum qabel propju f'15 iżda wara ordni mill-Arċisqof Karmelo Xikluna għall parroċċi kollha din bdiet toħroġ nhar il-ġimgħa kbira. Kif qed taraw warajja il-proċessjoni tinsab għaddejja mill-Knisja mill-Bażilika ta' Marija Bambina ftit tal-ħin ilu ħarġet il-vara ta' Ġesu Redentur, vara illi m'għandniex ngħidu hija tant tal-qalb il-poplu Sengrjan. Matul iċ-ċelebrazzjoni fl-Isla saret iċ-ċerimonja tas-salib fejn ara r-rakkont tal-Passjoni u ingħatat qima lis-salib. Filgħaxija mbagħad saret il-proċessjoni tradizzjonali li għaliha attendew miet ta' persuni. ċaħdiet u l-insulti li sofrejt. Sa dan it-tant is-sena li għaddiet il fuq minn 10,000 persuna ħadu sehem fil-proċessjonijiet tal-ġimgħa kbira f'21 lokalità differenti. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jgħid li bħala medja is-sena li għaddiet intefqu l fuq minn 5,000 euro fuq kull proċessjoni, 26% iktar minn kemm intefqu sena qabel. Daw il-proċessjonijiet huma ta' attrazzjoni għal bosta devoti kemm Maltin kif ukoll barranin li joħonqu t-toroq tal-lokalitajiet biex isegwu ir-rakkont tal-Passjoni.